L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kompla jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fost l-ajruporti Ewropej wara li ġie klassifikat fost dawk li kisbu l-aqwa riżultati fit-traffiku tal-passiġġieri fl-Ewropa f'April tal-2026. Dan ħareġ mir-rapport ta' traffiku ppubblikat mill-Kunsill Internazzjonali tal-Ajruporti. Il-Mittjar Malti rreġistra żieda ta' 13.5% fin-numru ta' passiġġieri matul April, meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Ir-rapport analizza x-xejriet ta' traffiku osservati fl-ajruporti Ewropej u l-konferma prestazzjoni pożittiva ta' pajjiżna. It-tendenza ta' tkabbir komplet ukoll matul ix-xahar ta' Mejju, hekk kif l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa' aktar minn miljun passiġġier. Dan ir-riżultat kien sostnut minn skeda tas-sajf estiża li qed toffri titjiriet lejn aktar minn 110 destinazzjonijiet differenti, filwaqt li matul ix-xahar ġew inawgurati 3 rotot ġodda. Iż-żieda fil-konnettività waslet ukoll għal tkabbir ta' 18.6% fil-postijiet disponibbli fuq l-ajruplani. Minkejja dan l-investiment sostanzjal fil-kapaċità, l-ajruport irreġistra seat load factor b'saħħtu ta' aktar minn 83% li jindika domanda robusta għat-titjiriet lejn u minn Malta. Dawn ir-riżultati huma meqjusa bħala riflessjoni tal-popolarità dejjem tikber tal-Gżejjer Maltin bħala destinazzjoni turistika. Fil-fatt aktar kmieni din is-sena, il-European Travel Commission identifikat li d-destinazzjonijiet fin-nofsinhar tal-Ewropa u fil-Mediterran bħala l-għażla preferuta tal-Ewropej għal vakanzi tas-sajf. Fir-rigward tas-swieq ewlenin ir-Renju Unit baqa' l-akbar suq għall-Ajruport Malti b'sem ta' aktar minn 21% mit-traffiku kollu tal-passiġġieri. Wara l-akbar swieq kienu dawk Taljani, Pollakki, Ġermaniżi u Franċiżi.